Ruling tal-Speaker tal-Parlament ikkonferma kif il-Prim Ministru kien korrett meta ta' tarif dwar encroachments li ħarġu qabel l-elezzjoni ġenerali. Kien id-deputat Ryan Kallus li fis-seduta ta' nhar it-Tnejn ilmenta li l-informazzjoni li taħ il-Prim Ministru li kien hemm 100 encroachment ma taqbilx ma dak li qal l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu maħruġ dax-xahar. Nhar it-Tnejn stess il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici mill-ewwel qal li l-Membru Parlamentari Nazzjonalista ma qarax ir-rapport tal-Awditur Sow għax f'paġni differenti jgħid li wħud mill-encroachments kien fihom aktar minn sit wieħed, tant li f'każ minnhom kien hemm 60 il-sit talba li kellha l-mapep maħruġa mill-mepa. Fil-fatt l-Speaker ikkonferma li f'kapitlu 3 tal-istess rapport l-Awditur isemmi li dawn il-mapep kienu jindikaw li dawn is-siti kienu f'lokalitajiet differenti f'Malta u Għawdex. L-encroachment permit kien ippreparat mill-Government Property Division fid-9 ta' Jannar 2013 u approvat mill-Ministru Jason Azzopardi fil-15 ta' Jannar tal-istess sena. L-Speaker żied jgħid li fir-rapport tal-Awditur Ġenerali hemm spjegazzjoni ċara li n-numru mhuwiex 25 kif qal Kallus imma huwa ħafna viċin jekk mhux aktar in-numru li tal-Prim Ministru fit-tweġiba tiegħu għall mistoqsijiet ta' Kallus.